Brillanti Musicals, kull narta ħamis fit-minja unops, dejjem fuq għan. Raġel li allegatament abuża psikoloġikament minn martu għal disa snin sħaħ il-ħelsin mill-arrest, wara li l-qorti deċidiet li t bil-kas min kija li l-vitma ridet ir Raġel tresa il-qorti wara li martu għamlet rapport ma taqsima ta' kontra l vjolenza domestika tal pulizija wara snin ta' allegat abuż finanzjarju psikoloġiku. Fil-qorti ġi spjegat kif il-mara għalet li zewġa kien il-kontijed bil-pagataħħa kien kontinuament jajdila kemmi tajba l-xejn u kemm prezentabli fil-publiku. fil r-raġel allegatament u kol sawata bil-pon. ir raġel jismu ma jistaxi xandar fuq ordni tal-qorti biex tiġi protetta l identità tal-mara u t li jidom u ġab muxħati l akkuzi miġuba kontriħe. Il-mara ġi timsejħa flawla ma ta' kien għet jitressa il-raġel u għalet li xaqet tirranġa l affarijiet u l-ħafritlu. Fil-fat insistit li ma t-ixtiqx bil-proceduri. Il-maġistrat għalet li ma t-insabx konvinta dur il-deċizjoni tal-mara u għara li konsultat ma kodiċi kriminali u sem L-żewġ partijiet ordnat biex il-proċeduri jitkomplew. Joseph Attart ħaddim fil-kostruzzjoni ta' 48 sena minn ħalaxa li għandu l-vizzju ta' droga ba' jinżam arrestat wara li tresta il-qorti akkużat li seraq mal-14.000 euro foġġetti ta' deb f'sensila ta' ser minn residenti privati fl ir Raġel ġi identifikat minn filmati ta' sigurta' fost l-ħrajn pala suspettat ewlini wara żewġ serqiet u t-nejn uħra li marne xewx bejn 19 ta' u 7 ta' jannar. Attart uġeb muxħati għal-akkużi miġuba kontrih u ġimiċut il-ħelsi mill-arrest. Mhux biss għax il-vitmi iridu jiġdu imma manki minħabba rekord kriminali tiegħu. Min jekk l-akkużat għandu problema kuta ta' droga u sfidi psikoloġiċi.